L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Partit Nazzjonalista tilef 70% tal-ilmenti li ressaq fl-aħħar ġimgħat mill-bidu ta' din is-sena kontra x-Xandir Nazzjonali il-PBS quddiem l-Awtorità tax-Xandir. Permezz tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech u Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, il-Partit Nazzjonalista ta' spiss jattakka lill-Istazzjon Nazzjonali u jmur jorganizza konferenzi tal-aħbarijiet quddiem il-PBS fi Gwerda Manġa biex jallega dak li jidirlu li kif jidher fil-maġġoranza assoluta tal-każi ma jkollux raġun. Jirriżulta li faxar il-menti li fetaħ f'temp ta' ftit jiem din is-sena, il-Partit Nazzjonalista spiċċa b'7 minnhom miċħudin u 3 oħra milquajn fosthom wieħed dwar il-Kamra tal-Avukati. Il-Partit Nazzjonalista anke permezz tal-eks Ministru Francis Zammit Dimek ilmenta fuq bosta affarijiet, fosthom fuq l-istabilità fil-prezzijiet tal-ikel fejn derlu li l-PBS ma kellux jintervista uffiċjal fil-Ministeru tal-Ekonomija biex tagħti spjega tal-iskema. Dal-ilment ġie miċħud mill-Bord tal-Awtorità tax-Xandir li fuq hemm ukoll rappreżentazzjoni tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista anke dwar il-Eurovision ilmenta fejn l-Awtorità tax-Xandir ukoll xejnet l-ilment. Ilmenti oħrajn miċħudin kienu dwar il-protesta li għamlu l-bdiewa kontra r-regoli tal-Unjoni Ewropea u dwar il-ħolqien tal-Awtorità dwar il-bidla fil-klima. F'argumenti li ddikjarat l-Awtorità tax-Xandir għax il-PBS ma rrapportax kontenut mimli spekulazzjonijiet ta' stqarrija partikolari tal-Partit Nazzjonalista, intqal li fil-fatt ir-rapportaġġ tal-Istazzjon Nazzjonali kien attwali u nieqes mill-ispekulazzjoni.